nipproġettu il-fidi tagħna fit-Trinità Mqazza. F'dak li laqgħana miegħu l-Apostlu Missierna San Pawl u li qasmu missirijietna u li aħna ningħixu l-fidi fit-Trinità Mqazza u li nagħtu idu lilna. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox illi ħalaq is-sema u l-art. Temnu intom fil Ġesu Kristu Sidna li twieled bata miet għamel bil-wiet wiet fil-għanin tal-missier. Temnu intom naħu fl-Ispiritu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-Mafra tad-Dobiet, fil-qawma mill-Iwiet, fil-ħajja ta' dejjem. L-aqwa din il-fidi tagħna li aħna niftaħu nistannu f'Ġesu Kristu Sidna. Inbieku kulejn.